Set, ma tarax, papa. Allah ħares tkun taf Marlin, għax kulli kien tqajjem bik. Nistax nemmen li għeddejt, inti ksirt il-liġiju. Issa trid li jien inkun kompliċi. Dan għaliex, dan hu sew, għax diklar mhux suppost inti kartuni żejt. U papa inti minn din l-art ġejt ABC. Dikart verġni, hey, kienet għax issa m'għadix. Dikart verġni u inti bnejta bla permess. X'fettilek tagħmlu żball bħal dan. Jekk Marlin tkun taf x'għamilt. Protestat faqgħat ġewwa l-belt, protesta mill-barnet. Marlin tgħid ma tistax tibni art li hu diżżejjed anki l-isqar. Li hu konta u ma jagħmilx għax huwa jħoss ukoll. Kienet għax issa m'għadix, issa l-gvernana tagħna l-koll ninvestu fis-sol. Ismani binti x'sarajlek binti, ismani binti. Jien diklart ma sraqtix, ħallast prezz lil ħabib fil-qrib biex